Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Aħjar ma nagħmlux ħafna storbi għax hemm il-mama rieda. X'ħożdak hux? Zizi sabet litra X. Din isa forma ta' salib da xejn mawweġ. U nistgħu nagħmluha bidejna wkoll. Oħorġu jdejkom. Forma ta' pon. Imma ħallu ping ping l-ewwel suba barra. U mbagħad aqsmuhom. Iskom qed tagħmlu salbi kbir hekk. Din hija litra X. U biex nikbuha kull ma rridu nagħmlu huwa hekk. Nibdew minn fuq, minn naħa tax-xelluk u nagħmlu linja dritta lejn in-naħa l-oħra. U mbagħad nerġgħu nitilgħu lejn naħa tal-lemin u naqtaw għax-xelluk. Kemm sempliċi hu. Litra X bil-Malti għandha ħoss speċjali ħafna. Tinstema' isek qed tgħid lil xi ħadd biex joqgħod kwiet. Bħalma għamiltien fil-bidu. Tafu xi kliem li jibda b'litra X? Iva, ħarsu l-fuq fis-sema matul il-jum, naraw xi ħaġa tiddi u sħuna ħafna. Għandna xemx. U meta is-sema jintela bl-isħab griż jibda iqattar l-ilma. Dawk huma l-qtar tax-xita. Meta nixxarbu bix-xita, ikollna bżonn nixxuttaw rasna b'xi ħaġa radba xugaman. U liema annimal iħobb jixxabbat ma' siġar u jikol il-banana. Xadina! Kemm għandna kliem jibdew b'litra X. Illum Kika, Baba u Nunu kellhom aptit jesprimu n-naħa artistika tagħhom u ser ipenġu. Imma mhux ħajpenġu kwalinkwa ħaġa, għandhom sfida biex ipenġu affarijiet li jibdew b'littra X biss. Xi sfida dik? Imma l-ħbieb diġà ħasbu ftit x'jistgħu ipenġu? Ejja ħanaraw. Nunu diġà beda jpenġi. Ser ipenġi wieħed mill-ġugarelli favoriti tiegħu. Ix-xadina. Kemm qed toħroġlu sabiħa? U Kika ser tpenġi Zizi. Imma x'għandha x'taqsam Zizi? Tistaqsi Baba. Zizi għandha x-xar. Tispjega Kika? Ix-xar tibda b'littra X ukoll. Jifda l-Baba. Min jaf Baba x'ser tpinġi? Tidher għaddejja bla waqfien. Urina x'ser tpinġi Baba. Baba tlesti l-aħħar ftit ta' tpinġija tagħha. Kemm tidher ħamranija? Dik xoffa! Jajjat Nunu. Xoffa wkoll tibda b'littra X. Mela għandna xadina, xar u xoffa. Kemm huma artistiċi Nunu, Kika u Baba. Litra X. Xemx. Xita. Xadina. Xarabank. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. D, F,
لترا ش ش شتا شمع شوكة شكوبة Ma tantx fadali trix insibu tafux tfal, kważi wasalna fl-aħħar. Ejjew nerġgħu ngħiduhom litri li għandna s'issa. Ejduhom miegħi. A, B, C, D, E, F, G, G, Ein, H, H, I, E, J, K, L, M, N, O, P, E, R, S, T, U, V, W, U fl-aħħar ix x. Narakom għall-avventura li jmiss. Inselmilkom u ngħidilkom ciao ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.